L-umma kull ġimma. Issa, jena ma nafx. Jgħodu jfessru Meta l-fuq jkunu it-tnejn. ta' spiss, le, meta jkunu ta' spiss ikunu fens. daw jiġu, so. Imma Illum jkun jekk hemm. nġibu l-view minn fuq forsi jaqbdu ħajja. Le, nġibuh kemm il-darba, imma Ċira. qed nipprova nibża l-ħobżi wkoll għax jekk nibqa' sejjerek jaf jirna xielu jaqqaċċatni l-barra mix-xogħol. Ma jaqbilx. Kollox qed jagħmel hawn. Kollox. Kollox. Multi-purpose. Mhux multi-purpose, mbagħad ngħidlek x'inhija Il-kelma l-kelma Maltija. ġusta. Fimta. Però u għandu u jlaħħaq ma kollox għax għandu to-do list. Ok. Ġifieri u ħafna li għandhom din it-to-do list. Ekku. Kull wieħed waħda minna naħseb illi għandna. Dejjem tikber. Ekku, u kulħadd tisemmija. U ġili nsemmu anka biex nżommu lil nfusna tajjeb. Eżatt. U koll irrid nagħmel hekk, irrid immur il-ġim, irrid nikol hekk. Taf irrid x'm'għandhomx noqgħod- ħafna nies imma ġan. X'm'għandhomx? Not to-do list. Tgħidli li x'taħbad. X'inhi? Lista ta' affarijiet li m'għandekx tagħmel. Jiġifieri llum aħna fil-ħajja tant għandna gwida fuq kollox. Għamel hekk, prova hekk, mur hekk, għamel hekk. M'għandniex lista forsi ta' x'm'għandix nagħmel. U sa ċertu punt kultant iktar hija importanti dik. X'm'għandekx tagħmel? Bħal pereżempju ejja nibdew minn xi ħaġa li m'għandix taqsam mal-fitness. Ngħidu aħna jiena m'għandix għal mod tal-kelma nuża il-mobile eżatt qabel norqod għax sabu li dak ma jgħinix norqod komdu. Jew jekk rajt xi ħaġa negattiva qabel marqat, ħataffettwali anka il-mod tiegħi kif norqod u hemm min jgħidilek di. Allura hemm min jgħidlek isma' jiena għamilt weda miegħi nnifsi lill-mobile. Pereżempju l-aħħar nofsija qabel ma norqod, ma nibqax niċċekkjah. Nara xi ħaġa fuq it-television li tirilassani pereżempju. Ekku. Dik hija xi ħaġa tajba. Jiena llum qiegħed hawn biex nitkellmu naqra X'm'għandniex nagħmlu? għad-dera u għas-saħħa. Sewa. Number one, Ġan, m'għandniex nagħmlu regoli banali. Bħal xi. Bħal pereżempju jiena jiġri xiġri wara 5 ma nikolx. Żomm naqra. Jekk jiena matul il-ġurnata għadni ma kilx, jew ma kilx biżejjed, billi jiena ma nikolx wara l-5, mhux ħankompli ngħin lili nnifsi, imma jista' jkun illi qed inċaħħad lil ġismi mis-sustanzi Li għandu bżonn. li għandu bżonn. U ħatibda tħossok għajjen, u mbagħad ħatibda jkollok xi aptit ukoll, u tqum u tdamdam xi friġġ f'xi tlieta ta' filgħodu. Mela li inti wara l-5 ma tikol xejn hija regola banali illi għandek Telimina. Waħda. Number 2. Ġifieri jien naf hija banali di li ngħidu ara jiena mhux sen jien ħanikol biss xejn carbohydrates, pereżempju, xejn aġin, għalija banali. Ara, speċjalment jekk inti konta dek għamilt l-exercise, għandek bżonn illi tikol wara training. Milux għamet kontroversja fuq Fatt il-tim kont ħansaqsik nazzjonali. jiena. Il-tim nazzjonali, ma nafx hekk għandni xi ritratt li għad hekk għax naf illi għaliex Popolari. li għax id-direttur tagħna jġemma il-ritratti tal-players. U allura għandu xi ritratti li għad fil-wallet ta' jġorhom. U tella dar ritratt ta' wara id-drom l-Azerbajġan miksi bil-kaxxi tal-pizza. Tal-pizza, Issa, ħafna bdew jgħidu imma daw x'dax professjonalità. Ara, għajamluwa, ġili għamlu anka kabs kbar oħrajn. Illi, bażikament l-idea hija li dak li jkun jikol ta' malajr għax fil-pizza, minkejja li forsi ma tkunx kbira ħafna sa ma nafx eżatt id-daqsa l-pizza x'kienet, imma fi kwantità żgħira ta' ikel għandek ħafna kaloriji. U il-footballers waqt il-logħba jaħarqu ħafna kaloriji illi jridu jġibuhom lura malajr. Allora ħsib ikun illi ittella l-kaloriji malajr. Però idealment anka rajt Ankun qegħdin naraw issa stess. Rajt stampa fuq Facebook ekku. Dak il-famuż ritratt. Klab oħrajn tajjeb jagħmlu mbagħad pereżempju sistema li wara training jiklu il-frott. Issa, il-frott naturalment huwa aktar ideali għax fih iktar vitamini, nutrienti u affarijiet. Imma U jpatti għal kaloriji. ekku, imma ejja ma ninħlewx fuq sempliċement ċelebrazzjoni. Ngħid ħaġa waħda jien. Daqshekk. Jekk wara attività sportiva bħal dik. Ekku. Jekk ma tikolx dak il-ħin il-pizza, meta għandek tikola mela? Naqblu, dak huwa l-aħjar ħin, però forsi mhuwiex l-aħjar tip ta' ikel, imma ejja ma neħlewx Uwiwa. fuq in-naqrit iż-żgħar għax dawk il-plejers ara kemm il-players jistgħu jaffordjaw jiklu għale. hemm il-kelma. U fil-fatt ħafna nies, again, minħabba ċertu regoli banali, jgħidu jien anke jekk għamilt l-exercise fil-għaxija, wara l-exercise ma nikolx għax ixir li xaħam. Mhux vera laqqas, anzi. Tajjeb din dak nerġgħu huwa l-aħjar naċċennaw. ħin li tiekol. Wara training huwa l-aħjar ħin li tiekol. Għax ir-raġunament ta' ħafna nies huwa il-sistema. Għamil dak kollu ħanit il-fuq. Ħamurni ekku. Konnew pjaċir, probabli dik kienet ir-raġuni għalfejn kont nitrenja daqstant, illi wara taħriġ sew mhux ħażin, kon il-kelma kienet nitħanżel. Ma kont moħħni mistrieħ.
illi da naf, illi Ħaġa ħanħar l-fatti għall-oħra. u mhux sejġi. Il-problema tiegħi li ma bħax nitrenja bħala. Ekku, nismek ġan. U ħanżid xi ħaġa oħra, min però jrid inaqqas milli għandu ma jistax juża dik l-attitudni. Għax kif qed tgħid inti ħadibqa' kważi fejn inti. Ekku. Imma jekk iridu naqsu anke mill-exercise, qed niftakar qed insemmu anke l-peace. Iva. Xaħġa oħra li m'għandekx tagħmel nottu du li tintiżen kuljum. Jew li tintiżen għar minn hekk xi 4 darbit kuljum. Vera, Per eżempju, jekk jiena qomt, mort sal-bathroom u għamilt bżonnijiet tiegħi u intiżint, dak huwa l-aħjar ħin. L-ewwel ħaġa filgħodu Qabel jew wara? wara li tuża l-bathroom, qabel ma tiekol, qabel ma tixrob. Dak huwa l-ħin ideali. Imma jekk jiena mbagħad qatt nintiżen wara l-ikel u wara training, tant ħajvarja l-weight illa ħanejt jiena ħxint. Għax pereżempju ħadd tuffiħa. Però fil-verità ma tkunx ħxint. Ġismek kif jireġixxi għall-ikel daqqa jżomm l-ilma, daqqa jneħħi l-ilma, Alright. forsi ma xewx biżejjed matul il-ġurnata, ħajħawdek. Mela inti jintiżen idealment darba fil-ġimgħa u jkun biżejjed. X'se nuża biex jiena nkun naf li qed nagħmel progress? Number one, għal grazzja talla, ir-riżultat ta' inti kif ħadħossok minn ġewwa mill-exercise ħajjiġi mill-ewwel. Ma l-ewwel darba darbtejn li inti trenjajt, ħatħossok iktar enerġetika, iktar pożittiva, ħatħossok illi inti anka tista' tajjar kol mema min jgħid li għandi enerġija nista' nagħmel hekk, m'għandix imkien juġani, għax l-exercise ukoll li taffi ħafna mill-luġieħ. Tajjeb, dak huma feelings minn ġewwa anka ta' kuntentizza li ħatħoss. Però mbagħad il-bidla fid-dera ħadd tiġi b'dan il-mod normalment ġan. Number one ħanibdew naraw anka jekk aħna nitkejlu bil-famuż inch tape Ija. li l-inċis dew jonqsu. Forsi qabel hekk ukoll nibdew naraw l-ħwejġet joqogħdu naħjar. Aħjar. Biżmien nibdew naraw bidliet fil-mera illi jistgħu jew ma jistgħux ikunu akkompanjati minn bidliet fuq il-miżin. Ukoll. Għalfejn qed ngħidlek ġan. Għax jista' jkun li jekk persuna m'għandix ħafna x'titlef Sewwa. bħala xaħam, jista' jkun dak il-miżin kważi mwaħħal. Imma jgħada qed tinbidel. Fil-mod ta' kemm tħoss li hija b'saħħitha, Fis-sajs tal-qalzit jew tal-qalzit, kemm tara t-tonjata, ġifieri kemm tara in shape, kemm tara idea formati, eċetera. Però mhux bil-fors kun jirrifletti fuq il-miżin. Allura aħna lek irridu nużaw iktar għajnejna u l-ħwejjeġ u l-inch tape biex nikkalkulaw. Okay. Mela nottu du tintiżinx ta' kuljum. Issa, għandek min? Ikun jimxi kemm jista' jkun ma' dieta bilanċjata. Imma mbagħad meta joħroġ darba fil-ġimgħa jew darbtej fil-ġimgħa, dan ma jarax limitu. Tal-ġen. U ħan ippreżentalek żewġ xenarji, għandek min ma jarax limitu. U għandek min għaliex jiena nuża l-kelma sar skjaf ta' dan kollu, laqqas biss irid joħroġ għax jgħidlek jiena ħanħassar kull ma għamilt matul il-ġimgħa. Liema waħda hija banali. Ħanamel parentesi ħanaqqat l-ewwel question ma li saqsejtni issa ġan. Ħanappella l-kum qed jarana issa biex jekk qed jiekol waqt li qed jara l-programm jieqaf. Helen, inti li għandek il-lollipop ġo ħalqek, neħħija. Tejjeb, ħalli nkunu ċari. Għar minn hekk? Helen, neħħi dik il-lollipop. Għar minn hekk ikunu xi pakketti u x'inhu. Għax waqt li qed tara television inti aljenata, laqqas qed tinduna x'inhu nieżel, literalment. U mbagħad daqqa tgħid tara jiena kemm jiena pigi, kemm kilt, imma mbagħad ikun troppo tardi. Okay? Mela, issa, l-estrem liħor huwa li meta noħroġ jiena, noqgħod kif qiegħed inti hekk ġan bidejja marbutin ma nikol xejn. Inti, xi ħaġa illi taf Kemm illi niddejjaq nara niesek qoddim il-plat jien. Ġifieri li tmur u tinsertom, Ekku, le, għana, imbagħad hemm l-estremizmu, dak huwa estrem, illi inti toħroġ u ma tikol xejn, imqar tgħid ħadd selli tħall komplejt ma dak li jkun, jekk inti għal mod tal-kelma diġà dik il-ġimgħa ħadd dik xi ħaġa li ħassejta li hija cheat. Allura tgħid isma' mhux se nerġa' nqażżiżha, ħankompli nikol normali, stil tiegħi, għax inkella nħossni ħafna bloated jiena insomma. Però illi aħna qatt ma nieħdu break, ma niddevjaw naqra mill-pjan ta' ikel illi għandna, mentalment ħajdejjaqna u ħajajjejna. Ħajja sal-punt ġan li tgħid imbagħad tant qabżit li din il-ħajja li sħan nirribella kontra. Eżatt. Taf kemm nisma' nies ġan jgħidu li jiena tant ili nieħu chicken u tuna f'ħajti illi ma rridx immisshom iktar. Dik oħra ma nistax nifhimha jien, iva kull min irid jagħmel id-dieta jiekol tiġi ġbież dan, ġifieri. Ħażin trement. Alla ħares. Alla ħares. Anzi l-ġisem tant għandu bżonn varjetà illi meta inti ħad tkun qed tieħu chicken biss tal-mod tal-kelma, ħajibda jurik sintomi bħal ejja, bħal pereżempju nuqqas ta' konċentrazzjoni għax inti nieqsa minn ċertu fetts u minn ċertu carbohydrates. Mela, din hija importanti. Le, jekk inti b'mod programmat tajt isma' jiena l-ħadd, eżempju għandik tal-familja wara nofsinhar, jiena kil xi ħaġa biex inkompli magħhom, jiena ma ħassarx il-progress kollu ta' dik il-ġimgħa. Eżatt. Titħarġini iktar minn. Le, qed nitbissem għaliex kif semmejt Piggy daħal il-floor manager.
kif semmejt, kif inti qed ineħħi dak il-pakket minn idek, l-istess, għalli neħħejtu għax għaddi kemm kiltu kollu. Ġifieri, mingħajr ma trid. Sur direttur, jekk nistgħu naqbduh biex in-nies ikunu jistgħu jaraw da kollu. Għandna hemmhekk ara, ħareġ minn hemm wara u ikun hawnhekk isegwi kollu. Però tajb li ngħid li tieħu nota. Ġifieri. Ma nafx fejn qed jieħodha n-nota. Insomma, Ma tidirx għalissa fuq, minti pass. li ma qatt ma rajtu jikteb jiena lek qed ngħid. Le, jirreġistra kollu. jirreġistra Dak kollox. digital hija. Jemmu bravo. Dak, Jew joqgħod jara repeat fil-għaxija u Le, jirrekordja le, jistudja. Alla ħares ngħidlek xi jagħmel fil-għaxija. Min jaf. Imma ma jikolx, ma jikolx. Aħjar ma nkunx naf. Le, mhux se ngħidlek iktar. Ta' bdik ħana laqbis ġan jekk jogħġbok illi l-estremizmu huwa ħażin daqskemm huwa li inti ma tagħmel xejn. Għandek bżonn break fil-ħajja kif inti ma titrenjax il-ħin kollu, ma taħdimx il-ħin kollu nittama. Rajta xu koll għandna bżonn break, ekku koll il-pjanta li kell importanti trid tiddevjaħ. Għax mentalment trid tħossok li inti għadek għaddej bil-ħajja tiegħek komda ma nagħmlux affarijiet illi wara ftit żmien ħataqbiżlek u tispiċċa ma tagħmel xejn. Fidejkom biex daw il-punti ma jaqgħux fuq widnejn torox, naf li jrid ikollok ċertu disċiplina, imma jiena ngħid il-biraħ diskutejnija kombinazzjoni, il-klassi. Isma, tagħmel differenza ħafna, anka d-dera turi li inti persuna ta' ċertu klassi. U allura importanti ħafna illi wieħed jagħti każ tiegħu infusu għaliex nieħdu ħsieb xarna, nieħdu ħsieb hekk u hekk jekk ma tieħux ħsieb it-tila li huwa ġisimna inutli. Grazzi ħafna lilek Matteos fidejk biex terġa' tagħmel ir-revision mal-floor manager tagħna. Kull min jixtieq jagħmel revision ukoll ma' Matteos jista' jibatilna u bil-qalb kollha jkun qed jigwidakom kif jaf jagħmel tajjeb hu. Ħamorru għal waqfa ta' Telebeħ, nerġgħu niġu lura Xandru Grek ikun magħna fl-istudio. Nistennikom hawn.